L-Istati Uniti tal-Amerika qed tħares lejn l-2026 bħala waħda mill-aktar kajmana għal dawk li qed ifittxu impjieg. Is-sit Indeed meqjus bħala riżorsa ewlenija għal dawk li huma qiegħda qed ibassar lanqas livell ta' tkabbir ta' impjiegi fit-12 xahar li ġejjin, hekk kif għadd ta' kumpaniji kbar fil-pajjiż diġà indikaw li m'għandhom l-ebda intenzjoni li jżidu l-ħaddiema. Dwar dan irrappurtat ukoll il-Wall Street Journal fl-aħħar jiem fejn 66% tal-kapijiet eżekuttivi tal-akbar kumpaniji qalu li qed jippjanaw li jnaqsu l-ħaddiema minn magħhom jew l-iżjed iżommu l-istess ammont fl-2026. Madwar terz ta' dawk intervistati wrew tħassib dwar l-ekonomija Amerikana fejn is-suq tax-xogħol mhux għaddej minn żminijiet feliċi. Ninsabu qrib żero tkabbir fl-impjiegi u kulħadd imbeżza dwar il-postijiet tax-xogħol tagħhom qal il-Gvernatur tal-Federal Reserve Christopher Waller waqt laqgħa tal-kapijiet eżekuttivi tal-kumpaniji l-kbar organizzata mill-Università ta' Yale. Tali biżgħa bbażata fuq il-fatt li l-qatt fl-Istati Uniti żdied b'4.6% f'Novembru li għadda, l-ogħla li qatt kien fl-aħħar 4 snin. Is-sitwazzjoni fl-akbar ekonomija globali hi kompletament bil-maqlub ta' dik li qed jesperjenza pajjiżna llum il-ġurnata grazzi għall laqal ta' Gvern Laburista u se jagħlaq l-2025 u jibda l-2026 bl-inqas rata ta' qatt. Bil-maqlub ukoll tal-Istati Uniti fejn ħadd m'għandu l-intenzjoni jżid il-ħaddiema, il-kumpaniji f'pajjiżna kontinwament jilmentaw għan nuqqas ta' persuni li jistgħu jimpjegaw.